Minn Marzu tal-2008 sa xahar li għadda il-prezz ta' ċilindru tal-gas ta' 12 kg li jintuża l-iktar mill-familji żdied bi 3 darbiet u nofs minn 5 euro u 40 ċenteżmu għal 19 euro u 70 ċenteżmu. Dan ifisser li bil-prezz tal-lum ta' ċilindru ta' 12 kg f'Marzu tal-2008 kienu jinxtraw 3 ċilindri. Min-naħa l-oħra fl-aħħar 4 snin il-prezz ta' ċilindru tal-gas tal-25 kg li jintuża mill-industrija u mill-lukandi żdied b'darbtejn u nofs minn 12 euro għal 32 euro u 50 ċenteżmu. Bil-prezz tal-lum ta' ċilindru tal-25 kg f'Marzu tal-2008 kienu jinxtraw 2 ċilindri. Jiġifieri bil-prezz tal-lum ta' ċilindru tal-25 kg f'Marzu tal-2008 kienu jinxtraw 2 ċilindri. Mill-aħħar elezzjoni ġenerali l-hawn fuq medda ta' 50 xahar, iċ-ċilindri ta' 12 kg roħsu biss darbtejn, waqt li dawk ta' 25 kg roħsu biss 3 darbiet. B'kollox fuq medda ta' 4 snin il-prezz ta' ċilindru li jintuża mill-familji żdied b'14 euro u 30 ċenteżmu, waqt li l-prezz ta' ċilindru li jintuża mill-industrija u l-lukandi żdied b'20 euro u 50 ċenteżmu. Skont l-aħħar tariffi pubblikat mill-Unjoni Ewropea, pajjiżna għandu t-tieni l-ogħla rata ta' qoli tal-ħajja fiż-żona euro, waqt li l-paga medja f'pajjiżna hija 15 euro inqas minn dik fil-pajjiżi taż-żona euro.